Fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla se jiġi ppubblikat l-ewwel ktieb mill-kollezzjoni Opus iddedikat kollu kemm hu għal Malta bl-isem The Malta Opus. Il-kap eżekuttiv ta' Opus, Karl Fowler, qal li dan huwa l-ewwel ktieb mill-kollezzjoni li se jkun qed jonoraw jiċċelebra pajjiż. L-edizzjoni tiżen aktar minn 38 kilogramma. Dan il-proġett nibet minn idea ta' Daniel Kuxkiri, direttur ta' Opus Malta fl-Ulju li għadda. Fi kliemu, Malta kienet bidu perfett għal marka biex tespandi l-ġeneru tagħha. Għalli dan il-ktieb se jmur lilin mill-istorja għax se jiftaħ tieqa fuq dak kollu li hu Malti sa 13 ta' Diċembru ta' din is-sena. History, people of society, the culture, society as a whole, not just senior figure, but we're also talking to anybody within society. Basically, this is a book that will define Malta at this point in time. Il-kap editur tal-proġett huwa l-professur Viktor Grek qal li dan se jservi bħala testament tar-reżiljenza, il-kreattività u l-ispirtu uniku li jaqadna bħala nazzjon. Fit-tnedija l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fisser dan il-ktieb bħala vjaġġ fil-qalba tal-Gżejjer Maltin b'intervisti esklusivi, fotografija ġdida u materjal mill-arkivji. Ir-rimarka li se jiġu ppubblikati 3 edizzjonijiet, marki klassiku verżjoni iżgħar. L-ewwel kopja bin-numru 001 ta' The Malta Opus mistennija tiġi rkantata bil-qlieħ kollu se jingħata lil laqdiet mhux governattivi bħal Beating Hearts Malta u Save and Support Trust.